Il-ħaxixa qed tikkawża problemi psikoloġiċi fosthom psikożi, attakki tal-qalb u kanċer. Nies li jagħmlu użu minn din is-sostanza huma 14-il darba aktar f'riskju ta' kanċer min jagħmel użu mit-tabak. Din id-dikjarazzjoni tal-psikjatra Anton Grek saret waqt konferenza organizzata mill-Fondazzjoni Oasi u l-Kunsill Lokali tan-Naxxar, konferenza nazzjonali dwar id-droga u s-saħħa mentali li fiha tkellmu bosta esperti li taw ħarsa lejn is-sitwazzjoni attwali, il-ħsara li qed issir bid-droga u anke l-prevenzjoni. Jikkummenta l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Oasi, Noel Sherry. Il-Fondazzjoni Oasi ilha waqfa 28 sena fil-fatt fis-26 ta' Ġunju li jaħbad il-jum dinji kontra l-abbuż tad-droga ikun l-anniversarju tal-fondazzjoni wkoll. Hija taħdem fuq il-kura u r-riabilitazzjoni ta' persuni li għandhom problemi ta' addiction, kemm alkohol, kemm kokaina, kemm cannabis, kemm eroina. U barra minn hekk tagħmel prevenzjoni fis-soċjetà b'mod in ġenerali, skejjel, komunitajiet, eċetera. L-għan ta' din il-konferenza huwa propju parti mix-xogħol tal-fondazzjoni biex toħloq iktar awareness fuq l-użu ta' drogi, fuq id-drogi kemm kif qegħdin jaffettwaw is-saħħa mentali u l-interaction tagħhom flimkien, u anki wkoll x'jista' wieħed jagħmel biex ittejjeb is-sitwazzjoni u jipprova jgħix ħajja iktar sana, iktar b'saħħitha mingħajr il-bżonn li bniedem idur għal dawn is-sustanzi. Net News tkellem ukoll mas-Sindku tan-Naxxar Anne-Marie Muscat Fenek Adami. Kemm importanti li aħna bħala kunsilli bħala gvern lokali naraw il-problemi li jeżistu fil-komunitajiet tagħna u rridu nkunu aħna minn tal-ewwel minn dawn l-affarijiet joħorġu ħafna informazzjoni u jkun hawn forum sħiħ ta' nies u esperti fej jaraw x'nistgħu nagħmlu flimkien biex nelbu din il-problema. Bħala kunsill irridu niffokaw iktar biex nagħmlu ħajja attiva għaż-żgħażagħ tagħna, għall-uliedna, għan-nies tagħna biex ma jħarsux fin-negattività ma fil-pożittività biex inkomplu ħajja aħjar. Manuel Ġellel minn National Focal Point li hu unit governattiv tkellem dwar l-aħħar surveys ta' nies li talbu rċevew l-għajnuna fis-sena 2016 u 2017. L-ammont li rċivew xi forma ta' għajnuna naqqas bi 17 persuna mill-2011, tal-meta mqabbel mal-2017 fejn 1845 persuna użaw is-servizzi tal-Gvern. Minnhom rċivew trattament aktar minn 245 persuna għall-ewwel darba. Il-maġġoranza tan-nies li jagħmlu użu ta' drogi ifittxu l-għajnuna madwar 9 snin wara. Sharon Arpa mis-Setqa tkellmet fuq stħarriġ li jsir fl-iskejjel ma' żgħażagħ ta' 16 sena 3326 student ħadu semm b'45% isostnu li kkonsmaw alkohol fl-aħħar xahar. Sharon Arpa sostniet li għalkemm hemm liġi li tipprojbixxi żgħażagħ ta' din l-età milli jixtru alkohol 86% saħħu li tul ħajjithom diġà kkonsmaw l-alkohol. Minn dan is-survey ħareġ li 50% xtraw kkonsmaw alkohol minn postijiet ta' divertiment. Apparti minn hekk ħareġ ukoll li qed ikun hemm tipjib ta' sigaretti sa minn età ta' 14-il sena kif ukoll 13% użu ta' kannabis fost dawn l-istudenti. Il-President ta' Malta George Vella qasamma l-ħsibijiet tiegħu dwar id-droga u l-effett tagħha fuq is-saħħa mentali. Kif naraw il-figuri, il-konsegwenzi tal-taħid ta' droga u dak li qed jiġri fuq iż-żgħażagħ tagħna anke fuq is-saħħa mentali tagħhom, mhux iż-żgħażagħ biss, anke l-kbar ovvjament. Imma l-iktar iż-żgħażagħ meta għadhom moħħhom għadu qed jifforma, wara dak in-numri hemm żgħażagħ, hemm tfajliet, hemm ġuventur, hemm missirijiet. Jiena diġà kont qiegħed f'kuntatt mal-Kummissarju tas-Saħħa Mentali ta' pajjiżna li dal-aħħar ħareġ dan il-dokument dwar saħħa mentali u diġà qegħdin nippreparaw biex nillonċjaw kampanja ta' li ma nafx tillonċa is-suġġett qiegħed hemmhekk imma li nagħmlu enfasi fuq il-bżonn li nitkellmu iktar fuq is-saħħa mentali. F'din il-konferenza tkellem ukoll il-Professor Richard Muscat li foka l-intervent tiegħu fuq l-istrateġija ta' prevenzjoni holistika.